Mumenti ta' tensjoni fil-ġuri kontra Jorgen Fenech wara li Johan Cremona preżenta screenshot fl-awla u allega li żewġ avukati tad-difiża iltaqgħu ma' Keith Schembri, l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat, lejli tix-xhieda tiegħu. Kien Cremona nnifsu li ħareġ screenshot minn butu u għamel allegazzjonijiet fil-konfront tal-avukati tad-difiża li kienu fl-awla. Meta lemaħ li l-avukat Charles Merċieqa jitħaq, Cremona waqqaf il-kontroeżami u qal dan il-kliem: "Trid nitqu, Dr. Merċieqa, ara kemm se nitqu." U f'dan il-mument ħareġ karta li qal li kienet ilha fil-but tiegħu mill-ewwel jum tal-ġuri u sostna li kienet screenshot ta' konverzazzjoni bejn Merċieqa u Keith Schembri biex bleħen emozzjonat qal ukoll illi l-każ kissirlu ħajtu. Ftit tal-ħin wara Cremona kompla bl-allegazzjonijiet tiegħu u sostna li l-avukati Charles Merċieqa u Giannella Caruana Karen kienu iltaqgħu ma' Keith Schembri fl-ambaxxata Torka lejli tix-xhieda tiegħu, waqt li kien qed jindirizza lil Merċieqa direttament u stqar dan il-kliem: "Jekk taħseb li int bravo ħafna, m'intix Dr. Charles." U hawn l-avukata Giannella De Marco irreaġixxiet billi qaltlu qed issir qisek Melvin. Wara dan l-inċident li mħallef Edwina Grima ordnat li ssir investigazzjoni biex jiġi stabilit jekk l-screenshot ippreżentat minn Cremona hux awtentiku u qabel reġgħu bdew il-proċeduri wara l-pawża kopja tad-dokument ingħatat lill-avukati kollha fil-kawża. Aktar kmieni fil-kontroeżami Cremona ċaħat il qatt iddiskuta x-xhieda tiegħu ma' Keith Schembri u qal li kien staqsih biss jekk kienx se jitla' jixed. Meta mistoqsi mill-imħallef għaliex kien qed jitkellem ma' Schembri dwar il-każ, wieġeb illi ma kelli lil ħadd aktar ma' min nitkellem filwaqt li sostna wkoll li Keith Schembri kien involut f'kollox. Wara tmiem tax-xhieda ta' Cremona fuq il-pedana tela Kenneth Camilleri, ex-membru tat-tim tas-sigurtà tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Huwa rrakkonta kif fis-sajf tal-2019 kien irċieva telefonata mingħand Keith Schembri illi qallu biex iċempel lil Johan Cremona ħalli jiġi jiġbru u jmorru jkellmu persuna sabiex jikkalmawh. Camilleri insista diversi drabi li kien qed isegwi biss l-istruzzjonijiet li ngħata u żied jgħid li hu ma kienx jistaqsi domandi lil Keith Schembri. Meta mistoqsi għaliex kien hemm bżonn li Cremona jakkumpanjah minflok sempliċiment jagħtih in-numru ta' Melvin Tewma, Camilleri wieġeb illi ma kienx jaf ir-raġuni u qal li l-prosekuzzjoni staqsi lilu. Ix-xhud qal ukoll li qatt ma semma lil Melvin Tewma b'ismu ma' Cremona u li lanqas ma qallu fejn kienu sejrin. Madankollu sostna li Cremona derja feżatt fejn kellhom imorru. Dwar ir-relazzjonijiet tiegħu ma' Keith Schembri u Johan Cremona, Camilleri qal li ma kellux relazzjoni mill-qrib ma' Schembri u li l-kuntatt tagħhom kien kważi dejjem marbut ma' xogħol. U rrakkonta wkoll li kien ilu jaf lil familja Cremona mis-snin design u li kultant kien jgħaddi l-uffiċċju ta' Johan Cremona f'ħal Qormi għal kafè laqat li ddeskrivihom bħala soċjali biss. Il-ġuri se jissok tas-sibt.